Michael Kutayar, Michael Kutayar, ċans ta' jiefli x-xut jgħat, u gol, gol verament sabiħ ta' Michael Kutayar. Għaldar boħra rubrika, sar minnu millum tlaqqana ma' Michael Kutayar. Michael, sar minnu Michael Kutayar. Sar minnu, għadna d-dajjinu. Għassoltu, futbol għadna hobbuħ palma kont. Tishtiq li terġa tkun ġodik li ta' terġa tilapu. Min fejn bdejt il-karriera tiegħek, Michael? Karriera. Kien hemm ground żej l-isfel minn fejn noqgħod jinħallija mill-iskola dejjem għal ġofieħ u bdejt minn hemm u dejjem nilab hemm waħdi jew minn kien jiġi dak il-ħin. U tista' tgħidu naqra forsi l-iskola, imma tista' tgħid li minn hemm dejna maħallija. Min kien dak il-persuna resqet li l-futbol? Bħala persuna kien hemm Frankie Tabonja li kellu dak iż mill-Ajax li dejjem kien ħaġġiġni dejjem speċi ta' jisu jimbuttani u kollo. Xum baddejt minn maħallija, u minn maħallija tlajt marra badda kizmin, ftit wara li ħadu il-tazzi. Michael Vaj, il-seraq ballum tajjef nofs il-ground, tal il-kutajja li kien qiegħed javvanza dan daħal fil-kaxxa u minn pożizzjoni angolata qelb lill-goalkeeper tal-tim ta' Sliema Tony Malija. Fil-fatt iddebuttajt marra bad lejn l-aħħar snin ta' 80 ftit wara li fil-fatt rebħu l-kampjonat imma sfawru regatu reġgħu tagħhom fuq l-diviżjoni. Dawk il-mumenti sbieħ li qattajt mar-Rabat fil-fatt tagħmel kważi seba' staġuni mat-tim tar-Rabat. Tim tar-Rabat ifhimni baqa' bħala Rabat aħna bafna u t-tim tar-Rabat ukoll. Ifhem bħala esperjenza naħseb li kollha minn hemm ġietu. Kont mar-Rabat ġejt majjot ma' nazzjonal bħala under 16, under 18, under 21. Ġifieri mar-Rabat ifhimni. Ħadd pjaċir ifhem gawdejt u anka bħala futbol tista' tgħid anka bħala plejers li kien hemm Silvio Vella ġew Galja kien hemm ħafna min jista' jgħid daqqa tgħid il-bużu kien għadu vera kif tielaq imma dak iż-żmien kulħadd kien jgħajja tħabba fihu. U Michael Kutajjar irċieva fil-kaxxa dan għax-xutja u l-ballum għadda ftit barra. Fil-fatt meta kont mar-Rabat f'staġun 1992 kellek esperjenza ġewwa l-Ingilterra. Kif żvolġiet dik l-avventura? Dik konna qegħdin nilagħbu darba logħba naħseb kontra l-Belt kienet. U kien hemm da ċertu manager Harry Redknapp li kulħadd naħseb jaf minn kien. U kien qed jara din l-logħba hemmhekk u wara l-logħba insomma kien ħajjat li għalhekk ridt nitla' l-prova. U kont tlajt għamilt prova hemm u fimni kont mort tajjeb imma ma stajx nibqa' mhux ġejt lura għax ġejt bilkemm ma kważi homesick hawn. Kelli nerġa' niġu lura fil-familja. Fl-1996 bida l-era ġdida li kizmin taħt Viktor Zammit il-tim ta' Belkirkara. Kont wieħed mill-pionieri ta' fatt ta' Viktor Zammit. Kif seħħ it-transfer minn Maraba tal ma' Belkirkara u l-bidu ta' Belkirkara? Efem, it-transfer seħħ dejjem xtaqt isni nagħmel move oħra għax ir-Raba disna dejjem konna minn ġol first tal-Premier dejjem tielejn u niżlin u dejjem xtaqt li mmur ma' tim forsi naqa ikbar. Ifhem, dak iż-żmien il-Belkirkara kienu qed jarmaw, xtaqt immur magħhom ifhimni għax der li huma forsi l-qudiem setgħu jieħdu xi ħaġa ċansi ta' xi tazza. Heq mort magħhom vera domna xi erba' jew ħames snin biex ħadna tazza. Li sa fl-aħħar waslet li kulħadd ikun jixtieq li jieħu li kifhimni l-ogħla livell ta' Malta li setgħu tazzu. Ifhem, bħala Viktor Zammit ifhem bniedem li tista' tgħid ftitha bħalu Malta. Jiġifieri fim kont nafu ma' qabel ukoll. U naħseb jiena li jirnexxi li mort ma' Belkirkara x'ħadd il-lik u ħadd it-trofi jiġifieri l-punti jelħaqtu. Semmejt il-lik u trofi, ma jaħan semmejlek xi ħaġa oħra. Fl-1997 dak iż-żmien dulju kien jintlab il-Lavin Brown Cup, kellkom bżonn ta' rebħa erba' bxejn, kont il-bniedem li skurajt ir-rebħa gol fil-fatt kienet l-ewwel rebħa l-ewwel tazza rebħu fil-fatt Belkirkara. X'tiftakar minn dakinhar? Fimni. X'niftakar. Vera kienet l-ewwel tazza fim. Niftakar li kienet xi ħaġa hekk ġiena għandi kun konna labna l-Hibs Ground. Ma niftakarx eżatt x'kien jiġifieri ma kienx imma niftakar li konna rbaħna xi erba' bxejn u ħadna l-ewwel tazza. Li fim dak iż-żmien aħna konna ħadna pjaċir u kienet l-ewwel tazza tagħna ta' Belkirkara.
il-coach Alfred Cardona u Robert Gatt, kemm kienu ta' inspirazzjoni għalikom dak iż-żmien? Ħnajd, the coaches kelli ħafna jien ifhimni. Jien għalija naħseb l-aħjar ġiex coaches il-qas kelli kienu it-tnejn li semmejt inti. Wieħed bħala fiżikalment u hekk jaf x'għandu jtik training hekk u ieħor jifhmek ħafna Fred Cardona kien jifhmek bħala bniedem. Jekk ikollok problema jiġi jitkellem ma' miegħek, jiġifieri it-tnejn kellhom żonhom dak iż-żmien birkir kara. Dak il-kampjonat ukoll kienet l-aħħar sena tal-goalkeeper Musbaħ Xangeb. Taħseb li kien l-aqwa gowler qatt kellhom birkir kara? Freddy Cardona. Ħanajdlek. Ftit rajt gowlers bħal tajbin ifhem bħala barranin. Kien gowler kbir, jiġifieri kellu statura fil-lasta kellu pożizzjoni. Naħseb iva, kien wieħed mill-aħja gowlers li qatrajna Malta. Ma sax ma semrekx il-mument maġiku li fil-fatt irbaħt tunuku kampjonat fil-karriera tiegħek u fil-fatt l-ewwel kampjonat tal-istorja ma' Birkir Kara. Kienet l-aqwa ġurnata. Waħda minn isbaħ ġranet tiegħi ta' ħajti u kif dejjem kif ġaħidlek tkun qed tistenna dak il-mument isu ġej la tkun qed tilab fil-futbol Malti u fil-kampjonat Premier. Isek imbagħad tistrieħx inti u dik it-tazza. Ifhem kien il-naxi tlesnin iġu t-tini, dejjem għal naqra, dejjem għal naqra, jizek. Jizek un baflaxħar, jizek xinti għodik il-tazza, jizek t-istriħ, ifhemni. Għandik dispjaċir li għatmar baħt il-plejer ta' s-sena? Ifhem, li naħseb il-plejer ta' s-sena maħattiex, imma naħseb li ġejt wara l-gowler, naħseb jien kont il-plejer u ċek. Ifhemni, dispjaċir vera, ma jien naħseb batejt ħafna anka biex li ma tkunx ma' n-nazzjonal dejjem kienet differenti, jisu mux għajħoda plejer ma jkunx ma' n-nazzjonal u jħodlu il-plejer ta' s-sena, naħseb kienet jibsa ħafna għalija. Fil-fatt semmejt il-nazzjonal kif semmejt ftit qabel irbaħt lab ma' tim nazzjonal bejn l-under 16 sal under 21, iżda sfortunatament kellek tistenna sa 29 maksimum 30 kellek 30 sena meta ddebutajt ma' tim nazzjonali. Ekku, domt ħafna ifhimni sa under 21 dak iż-żmien kien hemm Pippo Psajla dejjem kont miegħu, dejjem ġejt majjat miegħu. Wara ma nafhemni vera fi dak iż-żmien ta' 22 sena kont li inġeri cruciate. Erġaħ irrix minna bqajt nilab u ġifir ġaħt jenajat ma' Birkir Kara. Ifem, bħal ma' t-tenta kum bat jara huma u ifem li minna fuq. Dak iż-żmien vera kelli ġiex staġuni u tlieta tajbin. Mentri anka dak iż-żmien kien hemm ma' nazzjonal kien kien iwaġġa jibqa' majjat. U inti tkun qed tilab fuq qasbis tiġi majjat, ġifieri kien hemm naħseb sitwazzjoni li kienet ħażina. Żgħira lil David Camilleri huwa jiskolja Michael Kutajja. U finalment il-qomu fuq tagħna xifti. Forsi ftakar l-isbaħ gol li qaskur jgħid. Fim l-isbaħ gol. Gowls ma tantx naħseb skur jgħid iktar naħseb tajt minn ċans jiskurja. Ma bħala gowls ifhim ftit skur jgħid, imma ftit li skur jgħid dejjem naħseb kienu swewa xi ħaġa. Xi ringrazzjamenti matul il-karriera tiegħek, forsi xi coaches u amministraturi ta' bosta klubs. Nifhimni, ringrazzja kulħadd minn dejjem tani daqqatejtu minnejni u fil-futbol, nifhimni l-coaches kollha li qatt kelli, prezidenti, ġifieri qatt ma kelli problemi ma' ħadd. U jalla li l-futbol Malti jerġgħi jilħaq il-livell li kellu qabel.